Tħabbru l-ewwel 14 il-proġett li se jsiru fl-ewwel fażi ta' vjalu kulħadd b'investiment ta' 10 miljun euro. Waqt li tajt dettalji ta' dawn il-proġetti, il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul irrimarka li aktar minn 100,000 metru kwadru ta' toroq tradizzjonali se jinbidlu f'toroq moderni li jagħtu priorità lin-nies u lil min irid juża mezzi alternattivi ta' trasport. Daqs ekwivalenti għal is-Sur Ellul 20 ground tal-futbol li se jingħataw lin-nies. Ħafna inizjattivi sbieħ kollha ġew mill-Kunsilli Lokali, anke NGOs ukoll ipproponewna dawn l-idejat li diġà qed naħdmu fuqhom on the ground. Ġifieri għandna numru ta' proġetti li diġà letteralment bħalissa qegħdin naraw ix-xogħol għaddej fuqhom u se nkunu qed nibdew proprju f'Marzu ninawguraw minn dawn il-proġetti. Dawn il-proġetti sa jkunu mifruxin fuq dawn is-sentejn illi ġejjin. Triq Ħompex il-Fgura li se tinbidel fi vjal li jagħti priorità il mixi u jkun hemm siġar u arbuxelli indiġeni, Pjazza Tumas Dingli f'Ħattart, triq il-Poeta Nazzjonali f'Ħażebbuġ, triq Selmun il-Mellieħa, iż-żona ta' quddiem il-Junior College fl-Imsida u Pjazza Saqqajja r-Rabat. Huma wħud miż-żoni f'Malta li fix-xhur li ġejjin se jinbidlu b'din l-inizjattiva. Intażlu minn fost aktar minn 40 proġetti li ppreżentaw il-Kunsilli Lokali. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u xogħlijiet pubbliċi Chris Bonnet ħabbar li l-Gvern se joħroġ 10 miljun euro oħra għat-tieni fażi ta' vjal kulħadd. Hemm proġetti li ġew applikati għal vjal kulħadd, kien hemm l-applikazzjoni għal vjal kulħadd, iżda ma daħlux fil-parametri, però xorta rajnihom tajbin għal affarijiet oħra, ġifieri daw qegħdi f'diskussjonijiet mal-kunsilli biex inkunu nistgħu nagħmluhom ukoll. Pereżempju għandi f'moħħi proġett il-Gżira u proġett Santa Luċija li propju ma jiffitjawx vjal kulħadd imma huma tajbin għall-komunità ukoll. Mistoqsi dwar Għawdex, il-Ministru Bonnet spjega li l-infrastruttura f'Għawdex taqa' taħt il-Ministeru ta' Għawdex. Qal li għaddejjin taħdidiet mal-Ministru Clint Camilleri biex tinħoloq inizjattiva simili għal Għawdex ukoll.